Missier ta' 72 sena weġġa' gravi wara li waqa' minn fuq gallerija meta kien qed jiżbor siġra tal-larinġ flimkien ma' ibnu ta' 41 sena ġewwa residenza tagħhom fiż-Żurrieq. L-inċident seħħ meta ċedew il-Balavostri u b'kawża ta' dan huma spiċċaw fil-bitħa ta' residenza tagħhom. L-inċident seħħ fit-triq il-Babu Żurrieq fejn immedjatament marru membri tal-Pulizija u l-Protezzjoni Ċivili huma ttieħdu l-isptar Mater Dei fejn kien iċċertifikat li l-missier qiegħed f'kundizzjoni gravi filwaqt li liben sofra ġrieħi ħfief. Raġel ta' 29 sena residenti ħadding li qed isofri minn ġrieħi gravi wara l-ġimgħa filgħaxija kien involut f'inċident ta' traffiku fit-triq Ganu Birkirkara. Ir-raġel kien qed isuq mutur tal-Amla Romea meta għal xi raġuni ħabat f'karozza tat-tip Alfa Romeo misjuqa minn żagħżugħ ta' 16 sena minn Naxxar li ma sofra l-ebda ġrieħi. Is-sewwieq tal-mutur ittieħed immedjatament l-isptar Mater Dei filwaqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.